Selmilkom, jina Father Paul Zammit, Ġiżwita, billi din is-sena għalaqt 50 sena bħala saċerdot, stennuni ħalli niċċelebra din il-qudiesa. Nirringrazzjakom li se tkunu miegħi kemm hawn Malta u kemm barra minn Malta għal din iċ-ċelebrazzjoni. Nibdew din iċ-ċelebrazzjoni billi nsejħu fuqna l-isem tal-Alla, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna niġu viċin ta' Ġesu, jew aħjar u jiġi viċin tagħna u jniżżel fuqna l-barka tiegħu. Ejw nħejju ruħna lek għal din l-laqgħa li għandna miegħu billi nitolbuh il-maħfra ta' dnubietna u hekk nkun nilqgħu aħjar il-grazzi li jixtieq jagħtina lilna u anke lid-dinja. Int li għaddejt minn fostna, tagħmel il-ġid u tfarrax il kulħadd mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb iżda li jiddem u jgħix. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna li aħna tant nixtiequ. Bibna Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin u mqija tal-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-dnubiet. U dak li jista' jgħader il-dawk li ma jafux u li jiżbaljaw għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba f'hekk għandu joffri sagrifiċċji għad-dnubiet tiegħu wkoll bħalma joffrihom għad-dnubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bidejħ dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla. Sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qaddisis il-kbir, imma dan tawlu Alla li qallu: Ibni int, illum jien nissiltek, u kif jgħid ukoll band oħra, inti qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien bnied iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu, wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-bulej. Għaddu ħaj lill-Alla. Għas-sarm responsorjali ngħidu flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi. Oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sebħ, bħal nida jien nissiltek. Flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jsobbiex, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek.
iħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Darba waħda, id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej kienu sajmin. U ġew qalu lil Ġesu: għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u d-dixxipli tal-Fariżej isumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu sakemm l-arus kun għadu magħhom? Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhux se jsumu, imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa l-mantar qadim biċċa drab ġdida, għax inkella roqa ġdida issellet il-qadim u t-tixrita tikber. U ħadd ma jqiegħed inbit ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella l-inbit jifqa' damiġġani u jintilef kemm l-inbit u kemm id-daliġġani. Iżda inbit ġdid jitqiegħed f'damiġġani ġodda. Din il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Illum il-qari li għadna kif smajna iġbirna lil Ġesu f'diskussjoni ma' waħda ħafna diskussjoni tikellu. U din id-darba kienet dwar is-sawm għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej kienu qegħdin isumu fil-waqt li dawk ta' Ġesu ma kinux. U forsi anke aħna nsibgħu tqila minn dak li qed jgħid Ġesu biex nifhmu x'rid jgħidilna eżatt u kif jiddefendi lid-dixxipli tiegħu. Aħna nafu li s-sawm hija xi ħaġa nsibu f'ħafna reliġjonijiet. Xud minnhom sawm pjuttost daqsxejn aħrax biex ngħid hekk. Ħut tal-Musulmani għandhom ir-Ramadan jibqa' sejjer għal żmien twil u josservaw ħafna minnhom jew kważi kollha bil-breqqa kbira. Anki l-Lut ukoll kienu ikollhom is-sawm meta tinqala xi katastrofi jew nkella biex jitolbu maħfra. U nafu li anke Ġesu stess kien isum, għamel 40 jum fid-deżert sawm u mhux biss imma għalilna wkoll kif għandna insumu. Għalilna meta ssum tox tagħmilha quddiem kulħadd, tagħmilha f'qalbek u bżejjed. Allura ngħidu x'rid jgħidilna Ġesu eżattament allura meta qal lid-dixxipli l-arus qiegħed magħhom u mhux iż-żmien tas-sawm. Ġesu jrid jgħidilna li issa hemm xi ħaġa ġdida. Il-Testament Antik spiċċa, il-preparazzjoni spiċċat għal miġja tal-Messija u l-Messija qiegħed fostna. Wieħed minna. Alla sar bniedem. Dan huwa l-qofol tal-fidi tagħna. Alla sar bniedem. Wieħed minna. Dem minn demna, Adam minn Adamna, laħam minn laħamna. U issa qiegħed magħna u se jibqa' magħna għal dejjem. Fuq kollox nafu dan Ġesu għadda mill-mewt, il-passjoni u l-mewt, u mbagħad għadda għal ħajja ġdida li hija ħolqien ġdid, xi ħaġa ġdida bdiet fl-umanità. U aħna nimnu li aħna wkoll ikollna sem minn din il-ħajja ġdida tiegħu il-qudiem. U għalhekk mhux żmien aħna li aħna bħala nsara ngħixu fid-dwejjaq. Id-dwejjaq mhux tajbin la s-saħħa u laqas il-ħajja tagħna spiritwali ma' Alla u mal-oħrajn, ma mhux il-mument ta' dwejjaq. Nafu aħna li meta persuna titlef il xi ħadd li huwa għażiż għaliha ma jkollokx abtit tiekol. Tingħalaq waħdek. Imma normalment aħna għalina aħna għandna nies li nkunu ferħanin. U aħna mistednin li nkunu ferħanin u nibqgħu f'dan il-ferħ. Allora nistaqsu is-sawm hemm postu jew ma hemmx.
Aħna fil-Knisja is-sawm tagħna huwa pjuttost limitat ħafna f'Ras ir-Randan u fil-Ġimgħa Kbira, mhux li tajt se jagħmel xi differenza kbira ħafna. Huwa simboliku kważi sar. Imma hemm affarijiet li fuqhom għandna ninsistu ma' nfusna ħalli insumu minnhom. Waħda minnhom semmija l-Papa, il-kliem żejjed li jagħmel ħafna ħsara, gideb, firda, ġlied, dak insumu minnu. Il-ħin żejjed li ngħaddu quddiem l-screens tat-television jew tal-mobile ħafna ħin li ma jagħmlilniex tajjeb. Insumu minnhom ħalli nintaqgħu aħjar mal-oħrajn u nħallu post tal-Alla. Għax kultant jħoddulna tant żmien ma jibqalna xejn. Insumu wkoll mbagħad mill-infiq żejjed, mill-ħela. Id-dinja tagħna min qiegħed tajjeb ħafna aw ħafna nies batuti fil-ġuħ. Anke f'Malta qed jidher dejjem iktar il-ġuħ, in-nies li ma waslu. Allura aħna insumu naqsu minn tagħna ħalli naqsmu maħutna. U fl-aħħar nett ukoll dawn ma' eżempji għal xi għandna nsumu anke llum biex ngħixu tan sara, fl-aħħar nett li aħna nagħmlu spazju għall-oħrajn. Speċjalment għal persuni li jiġu minn pajjiżi oħra jitolbu l-ken tagħna. Dan huwa s-sawm vera. Dan huwa s-sawm li jogħġob lill-Alla u li jagħmlilna l-ġid. Għalhekk jalla aħna ngħixuh dan is-sawm ma fuq kollox illi ngħixu il-ferħ li ġabilna Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nistedinkom ħalli flimkien nitolbu. Aħna nafu li għandna l-missier tagħna li ħobna dejjem lesti jismana, speċjalment meta aħna nitolbuh permezz ta' Kristu Ibnu. Għalhekk nitolbu għall-insara kollha ħalli jħossu dejjem il-ferħ tal-preżenza ta' Ġesu, speċjalment fis-sagrament tal-Ewkaristija u fil-morla. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li batu mill-mart, mill-inkwiet, mid-diffikultajiet tal-ħajja, ħalli l-mulejja tiegħhom l-għajnuna tiegħu u jsibu min jgħinhom. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha tad-dinja ħalli bil-għaqal kollu ifittxu l-ġid ta' dawk li huma jmexxu. Nitolbu ħalli dawn ifittxu dejjem il-ġid ta' pajjiżhom, il-veru ġid, il-paċi u dejjem rispettaw il-ħajja mill-bidu sal-aħħar tagħha. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li jkollhom jaħarbu minn pajjiżhom ħalli jsibu min jagħtihom ken u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nitolbu wkoll għall-mejtin tagħna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk missier dan it-talb li aħna nagħmlulek, aħna nafu li inti dejjem tismana permezz ta' Kristu Ibnek u ħuna illi jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti ħalli s-sagrifiċċju tagħna
ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifjir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jew nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej Mister Qaddis inta Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għaliex inti bibnek il-għażiż bħalma għoġbok toħloq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tifdih u tġeddu. Għalhekk tassew jistoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mirdijin kollha ifaħruk u l-qaddisin kollha iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll illum ninaqdu mal-anġi ma' qaddisin tiegħek u minn qalbina ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-sfied tagħna Charles u Joseph u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Niftakru fil-mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għatililna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu mal-Qaddisin li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U sa flimkien ngħidu t-talba sabiħa li għallimna l-mulej Ġesu ngħiduha bil-qalb u flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina, id-daħħalniex fit-tiġrib u ħrisna mill-denni.
nitolbuk mulej biex teħlisna minn kull deni u tatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna, il-paċi li tant nixtiequ. Ħankunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarisni n-nubietna, iżda ħarisni l-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid tara fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi li ħallina l-Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi xulxin. Nitolbu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Talla, dan dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinni naħna x'aħna mistiedna għall-ikla tiegħu. Mulej, ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, ejlis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Ejjew nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna, Kristus jina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna l-esta kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.
Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Permezz tar-Rożarju li aħna sejrin nirreċitaw issa flimkien, nitolbu Marija ħalli titlob dejjem għalina li tħarisna bħala l-om tagħna u tbierek lid-dinja tagħna. Fiżen tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u raf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twiet għalina u li tkun bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irruħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Llum nikkonsidraw l-misteru meta l-Anġu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti bis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-ruħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek.
Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sittna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif issemek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern ħulġena l-ruħ kollha u għin il-dawk li għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Ikkonsidraw meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif issemek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna,
ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irruħ kollha u jien il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnija tiegħek. Fil-5 misteru nikkontemplaw meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nselmu l-Madonna, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewa u tamatana. Slima lik li jek najtu għax aħna t-tulufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna nikpu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ija mela avukata tagħna daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-tulufnament li Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina, u Pija, u Ħelwa, u Verġi Marija. Tolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jislu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om l-iżjed safja, itlob għalina, Om l-iżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoqhu l-mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri t-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina,
Xebba li tistħoqlok kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-freħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qadisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu San Mikhael Arkanġlu. San Mikhael Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-rażnu Alla nitolbu bil-ħarqa inti l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħaris tal-faddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek għall-afdalek li libnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha u mija Kristu trawem bħala raġel adut. Mqaddes Giuseppi kun missierina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp. Itlob għalina. San Bastian Bartri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Ignazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla tagħna. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Alla, Madonna Qaddisin, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbir Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp għarus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.